illum għanna il-pjaċir li għanna unur kbir li għanna maħna il-Presidenta ta' Malta, l-Eċċellenza tagħha Maria Luis Calero Preca. Grazie ħafna Eċċellenza li ġejt iżurna u li tajna ċans li nagħmlu dan l-intervju. Tul il-karriera tiegħek u l-perjodu li domt isservi bħala Ministru, ħdimt ħafna għad drittijiet ta' tfal, familja u soċjetà. Kif komplejt it-tejjeb ix-xogħol da' xogħol hekk importanti anke fil-Presidenza tiegħek. L-għanet grazzi ħafna ġew tal-istedina li għamilt li għal dal-programm li ħen Malti, imma wkoll nixtieq nħu l-opportunità biex insellem lill-komunità Maltija u d-dixxendenti kollha tagħna. Iva, hemm anke fil-Presidenza, il-ħidma tiegħi fis-settur soċjali nistgħu ngħidu li baqgħet għaddejja, ma naturalment b'form oħra għaliex aħna għandna Presidenza Malta li hija mhix eżekuttiva u allura aktar minn kollox fil-parametri li jiena tieni l-Kostituzzjoni. Nippruvaw naħdmu ħalli tal-inqas ir-responsabilità ngħidu hekk ta' responsabilità morali li għandi bħala President nkun nistgħu nagħmlu advocacy iktar minn kollox. Jiġifieri pereżempju permezz tal-fondazzjoni tal-President tal-ġid tas-soċjetà din hija l-fondazzjoni tiegħi li waqqaft propju fl-2014 xi xarajn wara li ġejt fil-Presidenza. Hemmhekk naħdmu ħafna fuq id-drittijiet tat-tfal. Imma mhux biss naħdmu biex nassiguraw li l-vuċi tat-tfal tinstema', imma wkoll noħolqu spazji importanti ħafna biex inġibu tfal flimkien u permezz ta' sessjonijiet ta' empowerment it-tfal għandhom l-spazju biex jitkellmu, ħalli miċċokon ċittadini attivi. Aħna nemmnu ħafna fil-parteċipazzjoni demokratika ta' tfal. Aħna nemmnu ħafna fid-drittijiet ta' tfal. Wieħed mill-drittijiet ewlenin hija li t-tfal għandhom id-dritt jinstema'. Jekk it-tfal għandhom dritt jinstema', aħna l-adulti allura għandna dmir li nisimgħu u dak li jgħidu wkoll nagħmlu xi ħaġa dwaru. So minn dal-aspett ħloqna wkoll allura il-kunċett li se jaħni l-President Secret Garden. Dan ġol palazza San Anton hemm dan il-ġinien antikismu li mbena mal-villa ta' il-Gran Mastru Antoine de Paul, ġri qed nitkellmu villa ta' 400 sena u hemm dal-ġinien mill-isbaħ. U dan kien il-Private Garden. U jiena ddeċidejt li ma jibqa' private chain, imma jsir il-ġinien għat-tfal. U propju allura f'dal-ambjent mill-isbaħ tan-natura, it-tfal għandhom dan l-ispazju u ħloqna l-President Secret Garden. Dan nistgħu ngħidu li it's a community of learning, ġifri we have developed a community of learning. Mill-President Secret Garden, mit-tfal li jattendu biex ġarru mal dan għal dawn is-sessjonijiet, ukoll stabbilejna dak li ngħidulu Children's Council. Fil-lum aħna tfal mhux ngħidulhom ara se nagħmlu sexin hekk, huma jkunu tfal infushom li jipproponu x'tip ta' sessions ta' empowerment nagħmlu. Dan hu l-mod ta' kif aħna jien xorti jellum fil-konfront ta' fejn għandhom xaqsmu drittijiet ta' tfal komplejt insegwih minnaħa tal-Presidenza. Minnaħa l-oħra wkoll il-fondazzjoni tiegħi, fondazzjoni tal-President tal-ġid tas-soċjetà, naħdmu wkoll fuq riċerka kemm diskussjonijiet man-nies. Mal-pubbliku in ġenerali, ġifieri hemmhekk ngħidu qed niġbru l-erf popolari. Imma wkoll b'riċerka xjentifika fuq issues li aħna naraw li jkunu topiċi u li hemm bżonn li niġbru attenzjoni dwarhom, noħorġu dan it-tip ta' studju riċerkati u li mbagħad anke ngħadduhom lill-parlamentari tagħna bit-tama li nkunu nistgħu ninfluwenzaw ukoll il-policy makers ta' pajjiżna. Matul President tiegħek żammejt open door policy mal-immigranti Maltin kollha. Kemm f'Malta kif ukoll meta żortom barra. Kemm tħoss li huwa importanti għalik din il-konnessjoni? Eħja jiena nikkontendi li jiena mhux President tal-Maltin li jgħixu ġo Malta. Imma ta' dawk kollha li jħossuhom Maltin madwar id-dinja u aħna maħniex ftita madwar id-dinja, ġifieri qegħdin ferm iktar id-diaspora Maltija hija ferm iktar ikbar minn mill-poplu Malti li jgħix ġo Malta. Ġifieri nikkontendu li hemm madwar miljun madwar id-dinja bid-discendenti sewwa. U jiena allura dejjem ngħid li l-Maltin fejn qegħdin u l-għawċin mhux biss għandhom il-kapitalista tagħhom tal-posti huma
adottaw imandhom ukoll lili bħala president tagħhom. Wara dil konnessjoni jiena nħossa kont wett anke fl-ewwel diskors tiegħi fil-ġurnata tal-ġurament li rrid nagħmel dil-konnessjoni mal-immigranti naturalment l-iktar ħaġa nista' nagħmel żgur hija li meta jkun hemm talbiet minn emigranti li jiġu Malta nagħmel ħilti kollha biex miskina Marija, segretarja tiegħi dejjem nżidilha aktar xogħol, imma dejjem jiena xilha sibli l-ispazju biex jiena nkun nista' nintaqa' mal-immigranti. U mbagħad fejn ikolli opportunità kif konna qegħdin ngħidu qabel dal-programm mhux vera ġok inna tliet snin tajli meta ġejja l-Kanada u nippjanaw biex forsi nagħmilha. Fil-fatt ġejt u issa dal-jumejn li hawnhekk ngħid imma jiena vera wasalta alla voljant qajt mamijiet kbar issa ta' Maltin f'jumejn. U mbagħad ovvjament li fiżikament inti tiġi u tħoss biex tifhem aħjar. Il-Maltin u Nawċin kif qegħdin jgħixu f'pajjiż imbiet imma jibqgħu bl-imħabba tagħhom lejn l-art materna tagħhom dik hemm tittiġi fil-post biex tifhimha x'tista' timmaġina u jiena tarġa' waħda minn Maltija li jiena għandi l-esperjenza ta' familjari tiegħi li emigraw, però minkejja li jkollok dik l-esperjenza xorta waħda titħoss l-ambjent li proprju l-Maltin u Nawċin qed jgħixu fuq barra minn pajjiżna. Hija esperjenza mill-isbaħ u rrid nagħti ħajr lil dawk kollha li ntqajt magħhom u dawk kollha li laqgħuna dil-laqgħa tibqa' mnaqxa f'qalbi u ħatibqa' fil-memorja. X'inhuma l-benefiċċji ta' ċittadinanza doppja għall-emigranti Maltin u għall-uliedhom? L-ewwel nett irridu ngħidu li jekk ikun hemm ġenerazzjoni waħda li taqbiża dik iċ-ċittadinanza, jiġri ma tapplikax għax-ċittadinanza, hemmhekk allura tintilef għal dejjem. Jiġifieri jiena naħseb meta inti jkollok xi ħaġa li hi tiegħek m'għandekx titlifha, jiġifieri lajja xi ħaġa tajba dejjem mhux veru. Issa x'inhu l-vantaġġ? L-vantaġġ hu li Malta llum meta inti ċittadin Malti, inti wkoll ċittadin Ewropew. Ġifieri inti għandek bib miftuħ beraħ għal 27 pajjiż fl-Ewropa. U fid-dinja tal-lum iż-żgħażagħ iktar minna ġew, jiġifieri ġenerazzjoni ta' warajna u ta' warajhom, bla dubju ta' xejn, kemm għandhom bibien li huma jkunu miftuħin għandhom iħalluhom miftuħin. Għax tant hija dinja kompetittiva, tant id-dinja x'kienet ukoll, li iktar ma għandek opportunitajiet, iktar aħjar. U allura inti meta jkollok opportunità, ma tiġix iddawwar darek li hawnx veru. Tittassigura li tibqa' hemm għal meta għax tista' tiġi bżonna. Jiġifieri din hija pereżempju għaż-żgħażagħ tagħna li tkun ċittadin Malti għallu ċittadin Ewropew għandek l-opportunità li inti tista' tmur tistudja opportunità oħra għax naturalment ġol Kanada hawn fejn tistudja u forsi tafa ta' ġebla ngħidu hekk ġol Amerika ovvjament hemm ħafna fejn tistudja. Hemm inti li jkollok opportunità li tista' tistudja anke f'istituzzjonijiet renomati ġol Ewropa mhux opportunità. Issa jiena nifhem li konna discendenti Maltin li pereżempju jkunu anke żżewġu nazzjonalità oħra ġewwa l-Kanada kif jiġri ġew Malta wkoll. U forsi allura l-interess tagħhom fuq Malta jista' jkun ibgħat tiftit. Imma jekk inti għandek parti mill-oriġini tiegħek Malta, mhux aħjar ukoll li jkollok xi ħaġa tanġibbli li jżommu f'kuntatt u ħalli inti l-identità sħiħa tiegħek tkun taf x'inhi u x'veru. Ġifieri hemm ħafna vantaġġi fil-ferma tiegħi. Eċċellenza, inti sifirt madwar id-dinja u żort l-emigranti Maltin f'postijiet bħar-Renju Unit u l-Awstralja. X'kienet il-qofol tal-vjaġġ tiegħek lejn il-Kanada s'issa u dak li sorprendik dwar l-emigranti Maltin Kanadiżi? Iltqajt mal-Maltin ukoll fi New York pereżempju, hemmhekk hemm klabb ukoll klabb Festoria. U Pariġi pereżempju ltqajt ukoll ma' Maltin ta' Pariġi. Jien naħseb li kull pajjiż għandu l-karatteristika tiegħu. Però li hemm xi ħaġa komuni. Dik li aħna dawk il-karatteristiċi tagħna ta' Maltin ħaġa tal-iskantament minkejja li tkun ilek li tlaqt mill-pajjiż għal ħafna snin, xorta tibqa' ġorrhom miegħek. Imma mbagħad pereżempju fil-Kanada impressjonajt ruħi jien. Kemm għadhom eżist ċertu tradizzjonijiet. Kemm pereżempju ngħatat viżibilità lil-Ċina Maltija. Għax pereżempju
il-daw il-famużi pastizzi, sa-saru, rinunzjaw fil-Northern Hemisphere, uġveru tal-dinja. Iġifiri jina skantajt, per eżempju, l-birax morna għant għet mil-ħwienet, fejn li ilu jahdem fieħ xie 35 sena għaluli, u għal-speċi ta' aħna unek kienu jajġunna cheesecake. U d-deċidejna jenu l-mara li le, meta najdu jajdunna cheesecake, najdunam le pastizzi għanna. U di l-kelma pastizzi, ġol Kanada, u xveru, ħadet bħalli kieku jisu xaħaxi dal-jan għet jajt pizza. Per eżempju, l-fat li għadkom t-ċelebra u l-festi, u t-ġu fl-imkien. U għawnek forsi nħu l-opportunità jen. Jien ħadd gost niġi l-festa ta' San Giorgio, ma jiena ma sibx hemmhekk riema jew rabtin Ġorġjani, sibt il kulħadd kemm mhu sabiħ tajtuna tal-ilma biex dal ħafna kultant pik għalkemm naqsu ħafna ġifieri jridu ngħidu. Imma ta' għandna min jimpika bej padrun ieħor. Imma jiena pereżempju għad tara daqsxejn ikun kull mina ta' għandu dik innaqra pika jara jarhom kif jiċċelebraw il-Maltin tal-Kanada li uġejjin minn fejn ġejjin importanti li l-festa ta' San Giorgio qed toffri l-opportunità ta' spazju fejn jingħaqdu, fejn ikunu ferħanin flimkien, fejn il-familji jiġu flimkien, għax hekk għandhom ikunu dejjem il-festi, mezz u opportunità fejn il-komunità tiġi flimkien ħalli tifraħ u tifraħ mhux biss bejnieta, immanka ma' dawk li jiġu biex jifirħu magħha. Grazzi ħafna eċċellenza, nirringrazzjawk tal-ħin li tajtna u tal-esplorazzjoni tiegħek u nistaqulek futur tajjeb u proset ta' xogħol li qed tagħmel u nawguraw dik iżbat tagħmel. L-aħħar ħaġa qabel nagħlu ġew. Irrid ngħid il-Maltin u l-Awċin li huma li jgħixu l-Kanada kemm jinkbu rija bihom. Kemm jinkbu rija bikom. Grazzi ħafna. Thank you. Nirringrazzjak. Grazzi ġew. Thank you. Grazie.